it-temp ma toħodlux kont, jum xita bla rażan, la għada xemx tiżreċ. U l-istaġuni m'għadhomx jeżistu. Kemm il-darba nisimgħu dan il-kliem, imma huwa veru. U għal dan inkunu qed nirreferu meta nsemmu bdil fil-klima. Ara, nibdew billi naraw x'inhi d-differenza bejn klima u temp. B'temp inkunu qegħdin nirreferu għal kundizzjonijiet atmosferiċi ta' post partikolari fi żmien partikolari, fuq numru ta' ġranet jew ġimgħat. Klima mill-banda l-oħra hija tip ta' temp ta' reġjun meta nħarsu leh fuq perjodu itwal ta' żmien. Snin, għexieren ta' snin u anki sekli. Jekk nieħdu Malta bħala eżempju, jekk tiġi f'Awwissu probabbli se ssib temp li sħun u umdu b'xemx tiżreġ u lanqas ħaba fis-sema, mentri f'Jannar issib kesħa xoqlada u ġranet bix-xita. Dak huwa it-temp tipiku Malti f'dawk iż-żminijiet tas-sena. Iżda il-klima Maltija hija dik li nsejħu Mediterranja. Jiġifieri sħuna, xotta perjodi twal mingħajr xita, bix-xita tinżel kollha fuq perjodu qasir ta' żmien fis-sena. L-effett tat-temp fuq il-gżejjer tagħna nafuh sew. Minn perjodi twal ta' nixfa li jitfgħu ir-riżorsi tal-ilma tagħna fi stress qawwi u jħallu l-agrikoltura tagħna xotta, għal maltemp qawwi illi f'temp ta' ftit sigħat jarraq kullimkien u jista' anke jagħmel ħsara. U ma' żmien qed naraw kif dan it-tip ta' temp qed isir iktar estrem, b'episodji ta' jiem b'xita iktar qawwija jew ġranet b'temperaturi iktar għoljin. Imma hija l-perċezzjoni tagħna li t-temp qed isir iktar estrem jew huwa kaġun ta' xi ħaġa kbar. Il-bidla fil-klima fil-fatt hija fenomenu kawżat mill-bniedem għalkemm teżisti bħala proċess naturali, però l-bniedem peress li juża l-prodotti magħmulin miż-żejt, il-faħam, iż-żejt innifsu u l-gass, meta jaħarqu biex jużaha l-enerġija, trasport, dan qed iwassal biex ikollna ħafna emissjonijiet, tipi ta' gassijiet fl-arja li jżommu sħana. Minħabba fekk il-proċess naturali li jżomm ċerta tip ta' sħana fl-atmosfera biex kun hawn il-ħajja qed jiġi biex ngħidu hekk imgerfex għaliex qed ikollok sħana barranija. Ġifieri l-gassijiet li qed nipproduċu aħna qed jollu t-temperatura fl-atmosfera b'konsegwenzi li qed tibdel it-temp. Il-bidla fil-klima qed tikollha effetti kbar fuq il-pjaneta. Tidub is-silġ kif nafu, qed ikun hemm anki l-ilma tal-baħar qed jola bil-mod il-mod, qed ikun hemm impatt fuq il-uċuħ tar-raba minħabba t-temp estrem, jiġifieri ma jkollikx biżżejjed xita jew ma jkollikx jew ikollok xita f'daqqa allura jkollok l-arar. Fuq Malta il-bidla fil-klima għandha l-akbar effett fuq il-preċipitazzjoni, ġifieri fuq kemm tagħmel xita. Illum xi ftit jew wisq għalkemm ma tistax taqbad u tagħmel statements ġenerali, qed naraw it-tnaqqis fil-preċipitazzjoni, qed naraw ukoll tnaqqis fit-tul ta' żmien fejn tagħmel ix-xita. Ġifieri fejn qabel ix-xita kienet tkun estiża fix-xhur tal-ħarifa tax-xitwa fil-bidu tal-rebbija, issa qed naraw illi x-xita tagħmel f'perjodu iqsar u xi kultant tkun xita qawwija ħafna li tikkawża anki l-arar u din hija ta' preokkupazzjoni kbira. Ix-xita hija bżonjuża, iżda meta tinżel ħafna xita f'salt fi ftit ħin ma tagħmilx wisq ġid. Anzi, taf tagħmel ħsara kbira lill-proprjetà, lit-toroq u l-għelieqi. Il-passaġġ naturali tal-ilma tax-xita fil-gżejjer tagħna huwa li meta tinżel ix-xita, din jew tinxtorob mill-art jew inkella l-ilma igelgel lejn il-baħar. Meta x-xita taqa' fuq il-ħamrija tal-għelieqi, il-kampanja naturali jew il-blat tax-xari, din tinxtorob u mas-snin l-ilma jipperkola fil-blat sakemm jew jinqabad fuq is-saffi tat-tafal u jifforma l-perged aquifers jew ikompli nieżel fil-blat sakemm jiltaqa' mal-ilma sal-mastru tal-baħar u jifforma il-mean sea level aquifer. Ilma ieħor jinżel bil-qlib naturali tal-art lejn il-baħar. Dan iseħħ prinċipalment permezz tal-widien naturali, kif rajna fi programm ieħor minn din is-sensiela, u ta' widien maħluqa mill-bniedem, fi kliem ieħor it-toroq tagħna. Jekk fit-triqtu lejn il-baħar l-ilma jispiċċa f'żoni ta' art baxxa, jista' temporanjament ukoll jiffurmaw għadajjar mistagħdra. Iżda dan huwa jekk kollox imur tajjeb. Jekk fil-verità tinżel ħafna xita f'daqqa, l-ilma ma jilħaqx jipperkola b'mod naturali u l-widien u t-toroq ma jlaħqux mal-kwantità ta' ilma li jkun għaddej minnhom.
Ir-riżultat ikun li l-ilma jarraq l-inħawi minn fejn ikun għaddej. Din il-problema saret aktar gravi għaliex estendejna żoni urbani u dan wassal illi bnejna f'xi widien u anka f'żoni ta' art baxxa tant illi meta x-xita tinżel fi kwantità kbira l-ilma jinġema fit-toroq li ma jkunux jifilħu għal dik il-kwantità u jerqu. Il-kwantità ta' ilma tirriżulta farar illi matul il-passaġġ tal-ilma jista' jagħmel ħsarat kbar. Il-proċess tal-arar huwa proċess naturali li jiġri kull meta jkollok episodji intensivi ta' xita. Kif ħafna drabi jiġri Malta. Jekk l-iżvilupp tal-bniedem ixekkel l-influss ta' ilma fil-widien jew ikun hemm żvilupp ferjas li normalment jiġu assoċjati mal-arar, ovvjament ħajżid ir-riskju. L-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel huwa li jibni u jagħlaq l-art f'widien għax ovvjament imbagħad ħajjin biex ilma jiskula matul dal-widien u jolqot areas li huma abitati. U hekk allura iżid ir-riskju tal-arar kemm għall-popolazzjoni li jkun hemm f'dik l-area u anke għall-infrastruttura u l-ekonomija ta' dak ir-reġjun. U matul iż-żmien, matul is-sekli, episodji ta' xita intensivi f'Malta għamlu bosta ħsarat. Kemm fejn jidħol infrastruttura kif ukoll sfortunatament anke ħajjiet tan-nies. Sabiex jitnaqqas l-effett diżastruż tal-arar, sar proġett imdaqqas bl-isem tan-National Flood Relief Project bilan illi jiġu indirizzati dawk il-problemi illi jġib miegħu l-arar f'diversi lokalitajiet, kif ukoll biex jitnaqqas l-ammont ta' ilma tax-xita illi jispiċċa fil-baħar. Il-proġett rat ħaffir ta' netwerk ta' mini taħt l-art u l-bini ta' kanali u pontijiet biex jgħinu l-ilma żejjed jiskula aħjar fiż-żoni li ġeneralment jintlaqtu l-ar meta tagħmel ħafna xita f'daqqa. L-għan prinċipali kien li nevitaw kemm jista' jkun mill-arar li kien jiġri l-imsida, Birkirkara l-imsida u Witilajn u anke Ħażebbu ċuħar Ormi. Minnu benefikaw direttament ma' 17,000 ruħ, indirettament fuq il-200,000 ruħ u kellna wkoll madwar 5,000 proprjetà li benefikaw minn dal-proġett. Apparti l-protezzjoni tal-abitanti u l-proprjetà, dan il-proġett ħoloq sistema li biha l-ilma tax-xita jinġabar f'żewġ ġibjuni u jiskula fil-pjan. Għandu wkoll il-potenzjal li jekk ikun hemm bidla fil-klima. Il-proġett l-aħħar partijiet minnu, l-aħħar partijiet, huwa diġà mkabbar biex jieħu dik il-bidla fil-klima, jiġifieri jista' jiġi estiż. Dan il-proġett li huwa maqsum fuq 5 partijiet sewa ftit aktar minn 54 miljun euro u kien parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. L-akbar parti tal-proġett rat il-bini ta' kalverts u mini taħt l-art bejn il-Mosta u Taxbix biex tinterċetta l-ilma tax-xita nieżel min-naħat ta' partijiet tal-Mosta u n-Naxxar u tidderiġih lejn il-baħar f'Taxbix mingħajr ma jarraq it-toroq. Għandna dal-komponent li qegħdin fil-bidu tiegħu hawn fid-daħla ta' waħda mill-mini li tagħti bejn Ħattart u Taxbix li tingħaqad ma' mina oħra li ġejja min-naħa tal-Mosta u jispiċċaw it-tnejn jgħaddu minn taħt Birkirkara u minn taħt Swatar u jibqgħu sejrin il-Gżira u mbagħad jispiċċaw Taxbix. Daw il-mini twal xi 11 kilometru u kbar għandhom jibdew minn 3 metri wisa u għoli tagħhom u jispiċċaw sa 6 metri u nofs. Ġifieri jgħaddi trakk minnhom. Jirċievu l-ilma kollu li qabel kien jaqa' fuq l-imsida u bihom irnexxielna naqtaw ħafna mill-ilma li jaqa' fuq l-imsida u nitfgħu noħorġuh Taxbix. Inbena wkoll soakaway f'Tarf u Tolliqa. Dan is-soakaway jiġifieri ġibjun bil-qiegħ jippermetti li l-ilma jiskula għal ġol-pjan. U wastmat illi f'sena, grazzi għal dan is-soakaway, mal-170,000 metru kubu ta' ilma minn flok jarqu l-inħawi tal-Gżira imorru u minn flok jiġġeneraw l-ilma tal-pjan. Parti oħra tal-proġett indirizzat l-ilma li oriġina mir-Rabat u Ħażebbuċ. Numru ta' kalverts u mina ta' kważi 2 kilometri jidderiġu l-ilma mid-żoni urbani għal Wit Irda u Wit il-Kbir. U wastmat illi fl-ilquħ li hemm f'dawn il-widien jinġabru madwar 40,000 metru kubu ta' ilma tax-xita.
Permezz ta' culverts wisajn daqs it-triq kollha u twessih ta' pontijiet eżistenti, l-ilma ġej minn wit is-sowda u wit il-kbir qed ikun indirizzat sabiex l-inħawi tal-qormi u l-marsa ma jkunux marqa hekk kif l-ilma jsib triqtu lejn il-baħar fil-marsa. L-aħħar parti ta' dan il-proġett ħadet ħsieb iż-żoni ta' Witiline u Ħażabbar. Għandna wkoll mbagħad sistema oħra bejn Ħażabbar u Witiline li tikkonsisti wkoll f'sistema ta' mini. Għandna 3 kilometri u nofs hemmhekk ta' mini li qabel l-ilma kollu kien jaqa' fuq il-pjazza ta' Witiline, hemmhekk iddevjajnieh iktar il-barra fuq il-kosta biex ma jagħmilx ħsara fil-pjazza ta' Witiline fejn kienet tiereq bażikament. Hawnhekk ukoll parti mill-ilma qed ikun ippumpjat għall-ġolquh illi hemm fit-triq bejn Ħażabbar u Witiline. Bekk inħolqot il-possibilità li madwar 30,000 metru kubu ta' ilma tax-xita ikunu riċiklati. L-istudji tal-arar huma importanti wkoll għax jgħinuna nifhmu u nippjanaw fil-qudiem x'infrastruttura tista' ssir, xi żvilupp jista' jsir biex kemm jista' jkun riskju li hemm jew riskju li jista' jinħoloq għan-nies, għall-ekonomija, għall-agrikoltura, għall-ambjent naturali li hemm f'dawk l-areas kemm jista' jkun innaqsuhom. Dan kollu huwa tajjeb biex l-arar ma jagħmilx danni, iżda kemm ikun aħjar kieku nipprevjenu milli jkun hemm arar. Aħna kif ngħidu l-prevenzjoni dejjem aħjar mill-kura le? U dan nistgħu nagħmluh billi meta nibnu l-ibliet tagħna naħsbu f'mezzi iktar faċli illi permezz tagħhom l-ilma tax-xita minflok jibqa' fil-wiċċ jiskula għal ġolart. Dan jista' jseħħ permezz ta' infrastruttura ekoloġika jew green infrastructure li huwa terminu li jirreferi għal firxa ta' miżuri naturali u teknoloġiċi li permezz tagħhom l-ilma tax-xita minflok jibqa' fil-wiċċ jew jinfiltra għal ġolart, jew inkella jinġabar u jinħażen jew jevapora. Żoni ta' pajsaġġ b'ħamrija u siġar fil-qalba ta' żoni urbani mhux biss jgħinu fl-immaniġjar tal-ilma tax-xita, iżda wkoll isebħu l-ambjent. It-teknoloġija tista' tgħin ukoll permezz ta' bankini u ċuħ ta' toroq illi jippermettu li l-ilma jgħaddi minnhom minflok ma jibqa' fil-wiċċ. Bjaru soakaways taħt it-toroq u l-bini jew għadajjar artifiċjali joffru mezzi oħrajn fejn l-ilma jista' jmur. Nistgħu wkoll nerġgħu fejn għandna parking areas kbar, nistgħu nagħmlu l-art tagħhom li tiffiltra l-ilma. L-ilma jibqa' għaddej minn ġo ikonna jew asfalt li jaħalli l-ilma għaddej, jew cement u concrete blocks li bejnietom tħalli l-ilma jiffiltra ġo l-art. Ġifieri dik hija ħaġa importantissima. Żoni ta' ħdura fil-qalba tal-bini huma importanti mhux biss għall-kontroll tal-ilma, anzi dak fil-fatt jista' jkun benefiċċju sekondarju. Dawn iż-żoni huma importanti għas-saħħa tagħna. Jgħinu fiċ-ċirkolazzjoni tal-arja, jgħinu wkoll biex jinżamm kontroll tat-temperatura tal-ambjent urban, kif ukoll biex jitnaqqas l-istress mentali. Jiġifieri, fi kliem ieħor dawn iż-żoni huma bżonjużi għal stil ta' ħajja aħjar. Il-battalja man-natura ma taqtaqat. U għalkemm ħafna drabi naħsbu li nistgħu nikkontrollawha, fil-verità, meta n-natura turi sniena, il-bniedem dejjem jispiċċa minn taħt. L-unika soluzzjoni hija li nirrispettaw id-dinja li ngħixu fiha u niftakru li aħna qegħdin hawn bħala mistiedna għal żmien qasir ħafna. Xi kultant ninsew li d-dinja ilha teżisti għal aktar minn 4 biljun sena. U għalkemm il-bniedem ilu jiżviluppa 6 miljun sena, kien biss ftit għexieren ta' eluf ta' snin ilu li beda jiċċivilizza, tebqa' tajn ilu. Għaldaqstant għandna nkunu umli u nitalmu ngħixu f'armonija mad-dinja illi qed tospitana. Issa, dan ma jfissirx li mmorru lura u mmorru ngħixu fl-irien lanqas xejn, iżda illi naraw li l-iżvilupp qed ikun b'mod sostenibbli u li jirrispetta lill-ambjent. Għaliex jekk ma jsirx hekk, għada jew pitada xi ħadd se jkollu jħallas il-prezz. U kif tixet l-istorja ħafna drabi f'dal każ il-bniedem dejjem imur minn taħt.
Min-naħa l-oħra, jekk l-iżvilupp ikun sar b'mod illi jirrispetta lill-ambjent, hemmhekk aħna nkunu f'pożizzjoni li nistgħu ingawdu il-frott u l-benefiċċji illi taf toffrilna did-daqsxejn ta' tikka blu. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.